In-numri qed jarhom kulħadd minn barra l-Prim Ministru u inkwetanti li l-Maltin u l-Awċin mhux qed jingħataw serħan il-moħħ mill-Gvern hekk kif pajjiżna jinsab f'nofs it-tieni mewġa tal-pandemija. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien mistieden fuq Net FM fejn spjega li l-pandemija qed tħalli ħafna vittmi fosthom il-qasam turistiku u fl-ekonomija. Iżda skiet u nuqqas ta' direzzjoni mill-Gvern qiegħda inkwiet għal kulħadd. Adrian Delija qal ju kien issuġġerixxa lill-Gvern biex jagħti lil frontliners 3 ijiem leave bħala ġest ta' gratitudni. Iżda mhux talli qatt ma rċieva tweġiba dwar dan tal-Gvern qed jinjora għal kollox ix-xjenza fid-deċiżjonijiet dwar is-saħħa tal-poplu Malti. Gvern għal Delija li ma jimpurtax mis-saħħa tagħna. Adrian Delija qal qed jitlob lis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika sejjaħ emerġenza tas-saħħa pubblika f'pajjiżna fid-dawl ta' Prim Ministru li aktar moħħu fil-vaganza tiegħu milli fis-saħħa tal-Maltin u l-Awċin, kif ukoll li m'għandux il-maturità politika meħtieġa minn Prim Ministru f'sitwazzjoni bħal din. U tkellem ukoll dwar in-negozju qal il-Gvern anke hawn ħalla negozji Maltin bla direzzjoni kif ukoll abdika mir-responsabilità li jagħti serħan il-moħħ u sostenn lil dawn in-negozji. Adrian Delija kien mistoqsi wkoll dwar ix-xhieda li ta' Edward Cicluna fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia fejn qal il-Ministru tal-Finanzi irid iġor fuq ir-responsabilità politika flimkien ma' persuni oħrajn għax kien parti mill-problema. Dwar il-kuntratt tal-Vitals saħaq għal darb'oħra li kommess iġib lura l-isptarijiet tal-Maltin għax kull ġurnata li l-Gvern iwebbes rasu dwar dan il-kuntratt qed ikompli jisraq lill-poplu Malti.